ma rridx inkun żlejali lejn Ġesu. Imma kif naf li r-reliġjon tagħna hi tajba? Din il-mistoqsija għamili lit-tifel waqt li konna fil-karozza ma sal-forn. Mistoqsija tajba u attitudni onesta minn naħa tiegħu. Meta Alla tagħna d-don tal-fidi, ma ħadinniex id-don tar-raġuni. Naħseb jiena nkunu żlejali lejh jekk nitażnu u ma nużawx moħħna biex naħsbu fuq il-fidi u l-ħajja Kristjana. L-Apostlu Pietru kif għadna kemm rajdna jgħidilna biex inkunu dejjem lesti, dejjem preparati biex nagħtu tweġiba lil kull min jistaqsina r-raġuni għat-tama tagħna. Fil-kultura tagħna illum f'Malta l-isfida ewlenija tiġi mis-sekularizmu, il-forma popolari ta' l-ateizmu u speċjalment għal dawk li huma żgħażagħ. Jien niftakar f'Żożiti meta studjajt l-A-level tal-bioloġija, studjajt it-teorija tal-evoluzzjoni. Skont Darwin, l-ispeċi differenti tal-annimali huma riżultat ta' proċess naturali u mhux ix-xogħol ta' ħallieq illi ħalaqhom biex jinislu skont ġenshom. U naturalment id-diskrepanza f'moħħi kienet evidenti, kienet qawwija u kelli ngħix għal diversi snin din it-tensjoni f'moħħi. Ironikament kellu jkun kittieb agnostiku li ma jemminx. Michael Denton li huwa mikrobiologista Awstraljan. Illi dan fil-ktieb tiegħu Evolution a Theory in Crisis wera illi il-proċess naturali ta' natural selection li tkellem fuqha Darwin mhux vera illi jispjega kif annimal sempliċi jinbidel u jsir annimal aktar komplikat. Dawn kienu t-tip ta' mistoqsijiet li kelli bżonn insaqsijina. U m'għandix dubju ħafna żgħażagħ li kienu malmin din it-teorija l-iskola jekk iridu jkunu serji fil-fidi tagħhom u li jkunu intellettwalment onesti jeħtieġ li jsaqsu mistoqsijiet bħal dawn. Biex nerġa' niġi lura l-mistoqsija li jagħmel it-tifel. Kif nistgħu nkunu nafu jekk reliġjoni jew filosofija jidilha li trid ix tajba jew le? Ibda biex din il-filosofija trid tkun konsistenti magħha nnifisha. U t-tieni tkun trid tikkorrispondi mar-realtà li kapaċi nosservaw. Jekk tkun kontradittorja fiha nnifisha, u jekk ma taqbilx mar-realtà li nosservaw, allura wieħed irid jasal loġikament għal konklużjoni li dik il-filosofija hija żbaljata. Ejn applikaw dan it-test kemm għall-Kristjaneżmu u kemm għall-Ateeżmu u naraw fejn naslu. Però l-ewwel qed irid nurikom żewġ stampi. L-ewwel waħda hija l-istampa tal-Kristjaneżmu, dan huwa l-Kristjaneżmu. Aħna nemmnu f'Alla ħaj, etern, qawwi, għaref, ġust u Alla li huwa mħabba. Nemmnu li dan Alla ħalaq l-univers, ħalaq il-ħwejjeġ ħajjin, ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu. Konxju, għandu rieda, għandu ħsieb, għandu kuxjenza, iħobb, kontabbli lejn min għamlu lejn Alla u jixxennaq fiha l-ħajja ta' dejjem. Nemmnu li storikament il-bniedem kien disubbidjenti lejn il-ħalliq tiegħu. Sar ħati u minħabba fek ġab konsegwenzi koroħ fuq il-ħolqien kollu inkluż il-mewt. Imma Alla indaħal fil-waqa tal-bniedem u wera ħniena mal-bniedem permezz ta' Ibnu Ġesu u li fih fi Kristu insibu l-maħfra u komunjoni ta' mħabba ma' Alla ma' xulxin u l-ħajja eterna. Nemmnu finalment illi bekk il-bniedem jilħaq l-iskop tal-eżistenza tiegħu, ċoe li jaraf lil Alla
u li jgawdi l-imħabba tiegħu għal dejjem. Dik hija l-ewwel istampa, tieni istampa hija l-istampa tal-ateizmu. Kif jidher l-ateizmu? X'inhu l-ateizmu? L-ateist jemmen illi m'hawn xejn ħlief l-univers li huwa etern f'xi forma jew oħra u li jikkonsisti f'materja u forzi impersonali bla ħsieb, bla rieda, bla mħabba. Univers kompost minn materja u forzi impersonali. Jemnu illi l-ħajja bdiet kombinazzjoni mingħajr ebda ħsieb jew disinn. Jemnu li l-ispeċi varji tal-annimali żviluppaw bi proċess naturali mingħajr disinn jew pjan. U li l-bniedem hu finalment annimali ieħor. Iva aktar żviluppat minn annimali oħrajn, imma essenzjalment il-bniedem hu annimali. Jemnu li l-bniedem mhuwiex kontabbli lejn ħadd, mhux accountable, m'hemmx moralità, m'hemmx tajjeb jew ħażin, għax m'hemmx sid. Allura l-bniedem jista' jagħmel li jrid hu. U fl-aħħar, l-ateist jemmen li m'hemmx skop għal ħajja. Il-ħajja tispiċċa fix-xejn u tiġi riċiklata. Richard Dawkins, li huwa bioloġista atew u li huwa wieħed mill-apostli kbar tal-ateizmu fi żmienna, jikteb hekk. Qal l-univers li nosservaw għandu preċiżament dawk il-kwalitajiet illi nistennew li jkollu jekk fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx disinn, m'hemmx skop, m'hemmx ħażen u m'hemmx tajjeb. M'hemm xejn għajr indifferenza bla ħniena. Ħalli nerġa' naqraħilkom attenti. L-univers li nosservaw għandu preċiżament dawk il-kwalitajiet li nistennew li jkollu jekk fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx disinn, m'hemmx skop, m'hemmx ħażen, m'hemmx tajjeb, m'hemm xejn għajr indifferenza bla ħniena. Ejja naħduhom dawn it-tliet kategoriji. Id-disinn, il-moralità u l-iskop. Ejja naħduhom waħda waħda u nitkellmu ftit fuqhom. L-ateist iħares lejn il-ħajja bil-komplessità tagħha u jikkonkludi li ma fija ebda disinn. Jasal għal din konklużjoni mhux għax ma josservax u anke jissorprendi ruħu bil-komplessità meraviljuża tal-ħajja, imma għax diġà kien iddeċida minn qabel illi m'hemmx ħsieb, li m'hemmx Alla għaref li jista' jfassal u jwettaq id-disinn tal-ħwejjeġ ħajjin. Għax jekk għandek disinn, għandek diżinjatur. U diġà ddeċida li m'hemm ħadd li ddiżinjah l-univers, allura jgħid mela dak li qegħdin naraw li huwa disinn fil-fatt mhuwa disinn xejn għax m'għamlu ħadd. L-ateist dak li jidher bħala disinn fil-fatt mhux diżinjat. Imma ir-riżultat ta' proċessi naturali omja bla ħsieb bla pjan. Immaġina lil dan Richard Dawkins qiegħed bil-qiegħda komdu fuq is-siġġu quddiem il-kompjuter tiegħu qiegħed jittajpja. Jekk nistaqsuh tara disinn fil-kompjuter li hemm quddiemek u dan iwiġibna żgur. I mean, ara l-partijiet tiegħu jaħdmu flimkien. Għandek il-keyboard, għandek il-memorja, il-processor, l-operating system, l-screen, kollha kemm huma diġà komplessi fihom infushom u l-koll kemm huma jaħdmu flimkien biex il-kompjuter ikun jista' jiffunzjona ta' kompjuter. Naqblu miegħu? Id-disinn tal-kompjuter huwa evidenza tal-ħsieb intelligenti ta' dawk l-orrif li ħasbu kif għandu jaħdem kompjuter fit-teorija u ta' dawk li wettquh attwalment bis-sena tagħhom. Id-disinn l-aħwa hu evidenza ta' diżinjatur. Imma
insaqsuh it-tieni mistoqsija u ngħidulu tara diżin f'dak li qiegħed juża l-kompjuter ġifieri fik innifsek. Issa jweġibna le. Minkejja l-komplessità u l-livell ta' sofistikazzjoni ferm ola tal-ġisem minn ta' kompjuter, xorta waħda jweġibna le. Imma ikkonsidra il-qalb bil-muskoli tagħha, bil-valvoli, tħabbat, bil-pacemaker, imqabda mal-arterju mal-vini li tibat id-dem jiċċirkola mal-ġisem kollu. Aħseb fis-sistema respiratorja, l-pulmun, is-sistema digestiva, il-fwiet, il-kliwi, is-sistema immunitarja, is-sistema endokrinoloġika tal-hormons ġifieri, il-muskoli, l-iskeletru, il-ġogi, is-sistema riproduttiva li kapaċi nagħmlu bħalna żgħar. Is-sistema neuroloġika bil-memorja, central processor, l-input devices bħal-mumma l-għajnejn u l-widnejn u l-output devices bħal-mumma l-idejn u d-diskors li ħerġin minn dal-kompjuter ta' moħħi. Il-koll komplessi immensament fihom infushom u l-koll jaħdmu fl-imkien biex il-bniedem jista' jgħix. Imma dok insiw weġibna li f'dan kollu m'hemm ebda diżinn. U aħna nistaqsu fejn hi il-konsistenza fil-ħsieb tiegħek. Kompjuter iddiżinjat u l-ġisem mhux. Ħanerġa' ngħid it-tweġiba tal-ateista hi sfurzata mill-preġudizzju tiegħu. Ma jarax diżinn għax ma jridx jarah, għax ma jridx jammetti li hemm ħallieq, għax ma jridx jemmen fih. Jekk dar bħal din, bis-saqaf u l-ħitan u l-art u l-elettriku u l-pajpijiet tad-dawl l-ilma u l-affarijiet kollha li għamlu dar, timplika l-eżistenza ta' peritu ta' bennej, jekk pittura hija evidenza ta' artist, jekk novella hija l-evidenza tal-awtur li kitibha, jekk programm ta' computer jimplika l-eżistenza ta' computer programmer, il-loġika tiddomanda li ħlejjaq ħajjin huma wkoll xhieda tal-ħallieq li sawwarhom. Il-Kristjaneżmu hu konsistenti mal-fatti l-aħwa, l-ateiżmu mhux. X'ingħidu għall-moralità? Dawkins qal li m'hemmx tajjeb u m'hemmx ħażin fil-filosofija ateista. M'hemmx moralità, m'hemmx ħażin u m'hemmx tajjeb. L-univers huwa indifferenti, la tajjeb laqas ħażin. M'hemmx għażla bejn imħabba u mibeda allura, m'hemmx għażla bejn ġenerożità u li tisraq u m'hemmx għażla bejn il-ħniena u l-krudeltà. Dan l-aħwa huwa l-ateizmu. Għaliex m'hemmx moralità l-ateist? M'hemmx moralità x'diġà ddeċida minn qabel li m'hemmx ħallieq u allura m'hemmx sid fuq il-ħolqien. Għalhekk l-ateist huwa obbligat lejn ħadd. Il-bniedem huwa autonomu, ġifieri jagħmel li jrid. Għax ħedt minn fuqu. Jista' jiddeċiedi li jagħmel affarijiet li huma aktar konvenjenti kemm għalih u kemm għal ħadd ieħor, imma l-għażliet tiegħu huma arbitrarji sempliċement għax irid jagħmilhom u mingħajr ebda valur morali. Waħda mara staqsiet. Dan kien fi żmien meta l-Irlanda kienu qegħdin jiddibattu id-dħul tal-abort f'pajjiżhom kif fil-fatt. Din staqsiet, onestament ma nafx nagħmel jekk inkun tqila b'tarbija b'Down syndrome. Dilemma etika jibsa.
Richard Dawkins weġiba fuq Twitter u qalilha hekk. Abortija u erġa' prova. Ikun immorali li ġiba fid-dinja jekk għandek għażla. Din hija r-risposta tiegħu. Abortija u erġa' prova, ikun immorali li ġiba fid-dinja jekk għandek għażla. Din hija tweġiba sorprendenti. Mhux għax ta' parir biex toqtol it-tarbija fil-ġuf. Parir bħal dan nistennewh minn ateist għax għall-ateist. Il-bniedem huwa annimal. Aħna noqtlu tiġiġa biex nikluha. Għaliex m'għandekx toqtol tarbija b'Down syndrome jekk it-tarbija umana u tiġiġa huma essenzjalment annimal l-istess ħaġa. F'dan ma nissorprendux ruħna. Is-sorpriża hija din. Innotajtu forsi li l-ewwel qal li qed ngħixu f'univers fejn m'hemmx ħażin u tajjeb. U issa qed jgħid li huwa qatt immorali jekk iġġib tarbija fid-dinja b'Down syndrome. Mela issa teżisti il-moralità? Jeżistu t-tajjeb u l-ħażin? Iddeċiedi. Jekk tassew kif temmen int bħala ateist f'dan l-univers m'hawnx tajjeb u ħażin. Weġiba li m'hemm l-ebda dilemma etika. Għajdilha li ma tagħmel l-ebda differenza jekk toqtol tbiċċer it-tarbija fil-ġuf jew inkella twellida u trabbija boża b'imħabba. Għajdilha li m'hemm l-ebda differenza f'dawk iż-żewġ azzjonijiet. Imma hu ma jweġibx hekk. Taf għaliex? Għax fih għandu sens morali. Avolja jgħid li m'hemmx moralità. Sens morali illi jikxef l-inkonsistenza tal-filosofija ateista li hu iħaddan u jrid ixandar lil ħaddieħor. Aħna bħala Kristjani mhux biss naslu għal konklużjoni opposta u ħażin li toqtol tarbija avolja għandha problemi ġenetika, anzi din it-tarbija jistħoqilha tkun maħbuba mill-ġenituri tagħha u minn kulħadd. Mhux biss, aħna konsistenti f'dak li nemmnu. Nemmnu li hemm tajjeb u nemmnu li hemm ħażin għax nemmnu li hemm Alla li huwa ġust u li għax hu s-sit tagħna. U li hu għalinna x'inhu tajjeb u ħażin u li aħna obbligati illi nobduh. Dik kienet il-moralità. X'ingħidu dwar l-iskop? Jew lan għalfejn neżistu, għalfejn jeżisti l-univers. Għall-ateist m'hemm ebda skop. Dan l-univers enormi li fi żmienna bdejna napprezzaw il-kobor kważi infinit tiegħu, dak l-aħwa skont l-ateist qiegħed hemmhekk għal xejn bla skop. Il-bniedem int teżisti bla skop. Il-ħajja tal-bniedem għall-ateist hija dawra tont li ma twassal għal imkien. L-aħwa l-ateist ma jistax jemmel li jeżisti skop, għaliex skop jagħmlu xi ħadd li jaħseb, xi ħadd li jippjana u hu diġà ddeċieda li m'hemmx Alla personali. Allura m'hemmx ħsieb, m'hemmx intenzjoni f'univers mingħajr Alla. M'hemm xejn għajr il-materja u l-forzi impersonali. Il-forza tal-gravità u l-elettriku ma jaħsbux. Il-ġebel u l-ħadid ma jippjanaw xejn. Madana kollu b'xi mod jew ieħor din hija l-ironija l-kbira. Hawnhu il-bniedem konxju tiegħu innifsu ħassieb jippjana u għandu fih l-aspirazzjoni li jkun ferħan u li jgħix għal dejjem. Imma għall-ateist il-pjanijiet u x-xewqat kollha tiegħu jindifnu miegħu. Il-mewt
teqret kull skop dejjem, dinja laħwa il-perspettiva pessimista u id-disprata tal-ateist li jieħu il-filosofija tiegħu bis-serjetà. Li inti tittajt, nagħmel x'nagħmel m'hemmx differenza, għax fl-aħħar mill-aħħar jien se nispiċċa trapp u rmiet. Fuq il-banda l-oħra, il-Kristjaneżmu jagħti tama anke quddiem il-qabar. Rajna u emminna ir-rakkont ta' Ġesu ta' Nażaret. Kifex miet u kien mitfun u 30 wara għamil bejn l-imwiet. Ġesu qiegħed jgħix, Ġesu huwa t-tama tagħna. Nemmnu li hu għati qajjem għal ħajja l-bnedmin kollha kif wieħed fl-Iskrittura. Xejn l-aħwa ma jista' jwaqqaf lan tal-ħallieq li jkun glorifikat fil-poplu tiegħu. U f'dan kollu anka għalina ħolqilna skop tajjeb li nħobbu u ngawdu l-imħabba tiegħu mhux għal 4 ijiem li ndumu fuq din l-art imma l-dejjem. L-aħwa tkellimna fuq 3 affarijiet. Fuq id-diżinn, il-moralità u l-iskop tal-ħajja. Din hija l-isfida intellettwali li jeħtieġ niffaċċjaw. 3 mistoqsijiet. Għaliex nosservaw diżinn tant kumpless u meravigljuż jekk m'hemmx diżinn? Għaliex għandna kuxjenza s-sens tat-tajjeb u l-ħażin fina jekk m'hemmx moralità u għaliex inħossu sens taħtija jekk il-ħażen ma jeżistix? U t-tielet, għaliex nixxenqu għall-imħabba u l-ħajja eterna jekk m'hemm l-ebda skop għall-ħajja. Fl-ateizmu id-diżinn, l-iskop u t-tajjeb u l-ħażin huma biss illużjoni. Fil-Kristjaneżmu id-diżinn li nosservaw huwa reali għax hemm ħallieq li ddiżinjah. It-tajjeb u l-ħażin huma reali għax hemm Alla ġust. U lan li nixxenqu għalih hu reali għax il-wedi Alla fi Kristu se jseħħu fi żgur. Għall-ateizmu m'hemm xejn ngħid il-kesħa ta' univers indifferenti u blaħnina. Għalina l-Kristjani hemm l-imħabba ħanina t'Alla, il-ħallieq u l-feddej tagħna. Danna fuq għax diġà doqna kemm hu tajjeb il-mulej.